mill-Atti tal-Apostli. Meta waslu, laqgħu l-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom dak kollu li Alla għamel magħhom u rewhom kif fetaħ il-bib tal-fidi għall-pagani. Dan il-vers jixed mument ieħor ta' meta l-Knisja bdiet tinfirex madwar il-Mediterran kollu u tiltaqa' ma' kulturi differenti fir-reġjun. Id-dixxipli ta' Ġesu waslu Antiokkja u kien propju hawnhekk fejn bdew jissejħu għall-ewwel darba Kristjani. U bħala Kristjani għarfu li l-fidi mhijiex xi privileġġ li wieħed jaspira lih imma rigal li wieħed jitgħallem jirċievi. Il-vers jarfuhom dak kollu li Alla għamel magħhom tfakkarna fl-importanza tal-memorja u tar-relazzjonijiet fl-istorja tal-poplu u tal-Knisja. Il-memorja li tifforma relazzjonijiet, ir-relazzjonijiet li jinżġu il-memorja. Huwa f'dan il-kuntest li l-fidi nistgħu nqabluhom ma' bib u allura nistgħu nitkellmu fuq il-bib tal-fidi. Kif jargumenta Papa Benedittu XVI fl-ittra Apostolika Porta Fidei, il-bib tal-fidi huwa dejjem miftuħ għalina u jistedinna biex nipparteċipaw fil-ħajja ta' Alla. Fil-kultura mediterranja, simbolu tal-bib huwa sinifikanti għaliex ħafna drawiet il-bibien jirrappreżentaw ukoll wasliet u tluq differenti, tibdil u tkabbir, tifkira żgħira tal-vjaġġi li diġà saru u dawk li qatt iridu jsiru. Hemm element ta' separazzjoni bejn postu ieħor, bejn barra u ġewwa, bejn għada u oħra, li jista' jfisser tmiem jew bidu ġdid, għażla li trid tittieħed jew le. Għażla kruċjali li rridu nieħdu hija jekk nilqgħux li kelma Alla meta tiġi mħabbra lilna u jekk infasslux ħajjitna fuq il-grazzi li tista' tbiddilna. Din l-għażla ta' fidi tibda mill-Magħmudija li nistgħu nqabbluha ma' bib għaliex idħul f'dan l-istagrament ifisser li nibdew il-vjaġġ li jdum għal ħajjitna kollha. Kulħadd hu msejjaħ jidħol minn dan il-bib, xi ħaġa li l-ewwel dixxipli ta' Ġesu ma fhimux sewwa għal kollox. Minħabba li ġiet ta' Mosè u drawit li kibru fihom, ma kienx faċli għad-dixxipli ta' Ġesu li jaċċettaw f'nofshom dixxipli bħalhom b'liġijiet u drawit differenti bħalma kienu l-pagani. Fi żminijietna wkoll ninsabu bejn ir-riski li neliminaw id-differenza billi jew inġibu lil kulħadd l-istess jew billi nwarbu lil min hu differenti minna. Fil-Mediterran dawn ir-riski jinħassu aktar minħabba l-biża' mid-diversità. Jekk irridu li l-bib tal-fidi ikun tassew miftuħ għal kulħadd, jeħtieġ insibu triq tan-nofs bejn iż-żewġ estremitajiet li nibqgħu lejali dej dak li għamilna dak li aħna waqt li noħolqu spazji fejn nistgħu nitlu fid-dialogu ġenwin ma' min hu differenti minna. Jekk tassew nixtiequ nkunu bennejja ta' pontijiet kif ħeġġeġna nkunu Papa Leon 14, jeħtieġ nieħdu d-drawwiet Mediterranji tagħna ta' ospitalità bis-serjetà u mhux biss għal min naħsbu li jaqblilna. Il-Mediterran jista' jfakkarna mhux f'min nippretendu li aħna imma f'min tassew aħna.